Il-ħajt tad-daħla taċ-ċimiterju ta' Ħallija beda jitwaqqa' biex isiru xogħlijiet ta' tiswija fuqu, wara li dan ġarrab xi ħsarat meta sewwieq ta' karozza tilef il-kontroll u baqa' dieħel fil-ħajt ix-xahar li għadda. Iċ-ċimiterju f'Ħallija nbena fl-1813 biex fih jindifnu persuni li mietu bil-pesta li dak iż-żmien kienet ħakmet il-Gżejjer Maltin. Joseph Manjon li jieħu ħsieb iċ-ċimiterju spjegalna li din hija l-ewwel darba li se jsiru xogħlijiet fuq il-ħajt minn dan beda jinbena. Ul-użu tiegħu kien biex jindifna dawk il-mejtin li jmutu bil-pesta f'dak iż-żminijiet. Biss iċ-ċimiterju ma ħadd medfun bil-pesta ġabjaħ. U mbagħad kien spiċċa jidfnu ġol-knejjes u ġol-sabat il-qadim, spiċċa jinduża biex jisnu l-mejtin ta' raħal ġabjaħ. Manjon spjegalna wkoll li x-xogħlijiet li se jsiru fuq il-ħajt se jirrispettaw kull dimensjoni oriġinali tiegħu biex il-karatteristiċi oriġinali attribwiti ma' din l-istruttura ma jintilfux. Propju flodwa li beda dan il-proċess, Manjon spjegalna wkoll li issa il-ħsibu li l-Kunsill Lokali jidħol f'diskussjonijiet ma' Transport Malta biex isiru xil-qux u anki bankina mal-entratura u l-ħajt tad-daħla ikun protett. Il-benna għandu biex xogħol kbira għax il-ġebel li jimmarkaħ ġebla biex jagħmel kollox eżatt kif kien. U l-biċċiet t-tisfel isiru ġodna u jirrispettaw l-isin ta' dak iż-żmien da' isfel huwa kollu fażi. Tittamilhom bħal mumma bil-qisir u kollox bid-differenza ta' tuża ġabla ġdida. Il-Ministru Edward Zamit Lewis kif ukoll is-Sindku ta' Ħallija Anthony Dalli kienu preżenti għat-twaqqieħ tal-ħajt.